F'xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arpawdex, inselmulkom u nilqgħukom għal-Lezzjo Divina ta' dan il-5 ħadd fi żmien tal-Għid. Illum il-Lezzjo Divina li tiffoka fuq is-silta minn San Ġwan dwar il-bidwi, id-Dilja u l-Frijej sejra titmexxa minn Dun Anton Mizzi. Nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni, il-proċessjoni tal-kelma fil-bidu u il-kant tal-ewwel innu quddiemek hawn miġbura. Nitolbukom issir li taħfrilna jekk xi drabi naqgħu fid-dubju jew ma nemmnux. U nħallu ħafna ħwejjeġ li jtelfulna l-għaqda miegħek li jaljenawna biex inħarsu biss lejn dak li hu tal-art. U nfittxu l-għajnuna aktar fihom milli fik. Int li intlajn ta' kull qawwa u tama. Kattar fina l-fidi u iġbed lil qalbna lejk. U għamel li nkunu frijej ħajjin ma' qudiem ma' ibnek Ġesu il-vera Dilja. Naddafna minn kull taħsin li jġib in-nixfa fina. Imliena bl-ispiritu tal-kelma tiegħek. Ħalli nibqgħu dejjem fil-preżenza ta' mħabbtek. U ngħixu ħajja mimlija tifħir u ġieħ lejk. Enna fuq kollox biex nikbru bid-dawl tiegħek.
saffi relazzjonijiet ta' ħajjitna u fejja il-ġerħat fina. U hekk nibqgħu f'saħħitna dejjem miegħek mingħajr xejn ifixkilna milli nibqgħu biss fik biex nagħmlu frott kotran f'kull qasam ta' ħajjitna u ismek jissebbaħ fuq kollox. Bi Kristus Sidna. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Jien id-dilja vera u missieri l-bidwi. Kull fera fiha li ma tagħmilx frott jaqtagħha u kull waħda li tagħmel il-frott jiżburha u jnaddafha biex tagħmel frott aktar. Intom ġandaf minħabba l-kelma li qedtilkom. Ibqgħu fiha u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minnha nfisha jekk ma tibqax fid-dilja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fiha. Jiena d-dilja, intom il-frijej. Min jibqa' fiha u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott, għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fiha, jintrema barra bħal fera u jinxef. Imbagħad, frijej bħal dawn jiġbruhom u jixħtuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fiha u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Din hi l-glorja tal-missier, li intom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxiepli tiegħi. Il-kelma tal-Mulej.
mill-ambjent pastorali bl-immaġni tar-raj u n-naċ il rajna fir-rabaħat tal-Eid. Illum il-ħames ħadd ngħaddu għall-ambjent agrarju bl-immaġni tad-Dilja, il-Frijej u l-Bidwi qegħdin San Ġwan kapitlu 15 l-ewwel 8 versi. Bl-immaġni tad-Dilja vera jiġifieri Ġesu għandna stedina mqanqla biex nibqgħu fih ħalli nagħmlu frott l-imħabba. L-ewwel nett inqegħdu t-test tagħna fil-kuntest tiegħu. Dawn il-ftit versi jagħmlu parti mid-diskors ta' Ġesu lid-dixxipli tiegħu fil-mument intimu tal-aħħar ċena li jibda minn kapitlu 13 sa 17 u li jinkludu fihom żewġ diskorsi ta' tluq u talba. U jixbħu diskorsi ta' tluq li nsibu anke fil-letteratura Griega u anke fl-Antik Testament bħalma dawk huma ta' Ġosuè, Mosè u David. Bit-tixbija tad-Dilja u l-Frijej tagħha u bit-tħabbira tal-verb tibqa' li huwa ripetut kemm il-darba f'din is-silta, Ġesu jibda storja ġdida ma' kull wieħed minna illi jsejjaħ tibqa' fih. Nagħtu ħarsu l-ewwel lejn il-ġenru letterarju tat-test. Dan it-test jixbaħ lit-test ta' Ġwanni kapitlu 10 tar-Raj it-Tajjeb li jikkonsisti f'parabboli u elementi ta' spjegazzjoni allegorika. Parabola hija storja fejn il-karattri u l-ġrajiet kollha flimkien jersqu lejn idea unika, lejn tagħlima morali jew spiritwali waħda. Allegorija min-naħa l-oħra hija serje ta' metafori fejn kull element jirrappreżenta idea speċifika li minkejja li fl-istorja jaħdmu kollha flimkien, kull element jew persuna involuta għandha tifsira figurattiva u għalhekk l-importanza tal-allegorija hija fl-elementi individwali. Issa fi Ġwanni kapitlu 15 dawn it-8 versi mill-ewwel sa 8 hemm elementi ta' allegorija, pereżempju fl-identifikazzjoni tad-Dilja, tal-Frijej u l-Bidwi. Imma mhux kull dettall għandu tifsira u għalhekk mhux kompletament allegorija. Billi l-enfasi hawnhekk qiegħda fuq it-tema ewlenija li tibqa' f'Ġesu il-vera Dilja u parti mill-vokalaborarju u aktar propju għal-relazzjoni milli vitikultura, jiġifieri r-relazzjoni bejn Ġesu u d-dixxipli tiegħu, xi studjużi ma jarawx fid-deskrizzjoni tad-Dilja u l-Frijej la parabbola u lanqas allegorija. Id-distinzjoni bejn parabbola u allegorija ġejjin iktar minn oratorija Griega m'għandix fundament fil-ħsieb Ebrajk illi għandu kelma waħda, maxal, li fis-70 jiġifieri il-Bibja Griega tal-Antik Testament titraduċi dejjem kważi dejjem bil-kelma parabbole li nsibu fil-Vanġelu tas-Sinottiċi u wkoll bil-kelma li juża San Ġwan paroimija. Huma ekwivalenti dawn iż-żewġ kelmiet għalkemm tal-aħħar taċċentwa l-enigma hemm qisu xi ħaġa iktar misterjuża. Id-deskrizzjonijiet u l-figuri li nsibu kemm fi Ġwanni u s-Sinottiċi jaqgħu taħt maxal għalkemm fi Ġwanni l-element allegoriku jieħu aktar enfasi. Min fejn oriġina dan id-diskors fi Ġwanni dwar id-Dilja? Biex naqta' fil-qosor illum inħarsu lejn is-simboliżmu ta' Ġwanni l-aktar fl-isfond tal-Antik Testament u tal-Ġudajiżmu u naraw dan aktar fid-dettall. Fl-Antik Testament insibu simbolu frekwenti għal Iżrael bl-għalqa ta' dwieli. U ma ftit drabi s-simboliżmu fejn l-għalqa ta' dwieli tagħti l-frott. Hekk pereżempju Iżajja 27. Imma nsibu aktar frekwenti s-simboliżmu tal-għalqa ta' dwieli li ma tagħtix frott jew mħarbta li ddiżappuntat lil Jahwe u li ġġor l-idea ta' ġudizzju divin minkejja l-imħabba divina. Naraw dan f'Iżajja kapitlu 5 fl-għanja tal-għalqa ta' dwieli ġbija tal-poplu Alla, id-dar ta' Iżrael, li minkejja l-attenzjoni u l-imħabba li wera lejja ma rrendiċ frott
iżda minflok eneb tajjeb għamlet eneb qares. Stenna ġustizzja waraw sab tixrid id-dem. Stenna sewa u waraw sewa l-ajat tal-maħqura. Fit-Testament il-ġdid insibu diversi paraboli marbuta mal-għalqa ta' dwieli. Għandna pereżempju l-parabola ta' Ġesu dwar l-għalqa ta' dwieli b'ħinijiet differenti, Mattew kapitlu 20. Il-parabola ta' żewġ quliet li jaħdmu l-għalqa ta' dwieli, Mattew 21. Dawn it-tnejn insibuhom f'Mattew biss. Imma fit-tradizzjoni sinottika l-eku tas-simbolizmu tal-għalqa ta' dwieli jinħassew fil-parabola ta' Ġesu dwar l-għalqa ta' dwieli u l-bdiewa li fija referenzi impliċiti għall-anja tal-għalqa ta' dwieli li nsibu fi Żajja kap 5. Iktar mill-għalqa ta' dwieli fi Ġwanni l-ħarsa hija lejn id-dilja. Għandna diversi testi oħra fl-Antik Testament illi jitkellmu mid-dilja bħala simbolizmu. Nistgħu nsemmu diversi testi li jistgħu jkunu paralleli għal Ġwanni f'aspetti diversi bħal li tagħmel il-frott, it-tneħħija tal-frieħ żiena u oħrajn. Nibdew mill-profeta Osea li jilmenta mill-idolatrija ta' Iżrael bl-użu simboliku tad-dilja, kapitlu 10. Iżrael dilja kollha frieħ, tagħmel ħafna frott. Aktar ma kellu frott, aktar benar tali. Aktar ma kienet tagħti l-art, aktar sebbaħ il-pliri sagri. Ġeremija kap 2 jgħid: għad li kont ħawiltek bħal dilja tajba, bħalla żarġum mill-aħjar, kif imdilt li f'siġra ħażina dilja balija. Il-profeta Eżekiel jitkellem minn Ġerusalem bħal dilja mejta. Kapitlu 15: O bniedem, x'inhu l-ħatab tad-dilja aħjar mill-bqija tal-ħatab iż-żarġu li hemm fost is-siġar tal-foresta. Bħalma l-ħatab tad-dilja fost il-ħatab tal-foresta jien nitfgħu fin-nar għall-ħroq, hekk nitlaq lin-nies ta' Ġerusalem. Imbagħad kapitlu 17 il-profeta jgħid maxal it-tixbija tad-dilja u l-ajkla imħalta ma' referenza storika preċiża li tirreferi mhux tant għal Iżrael kollettiv fil-poplu kollu, imma għal individwu għas-Sultan Sedekija li kien qiegħed flok Ġehoakim mis-Sultan ta' Babilonja Nebukadneżar li ħadu lejn l-eżilju fis-sena 597 qabel Kristu. U jgħid hekk: nibtet u saret dilja mifruxa fl-art ara, dik id-dilja dawret eruqa. Sedekija ma baqax lejali lejn Babilonja, imma mxewwex mill-farawn tal-Eġittu, kiser il-ħalfa u irvella kontrija u spiċċa fl-eżilju wkoll. Imma il-profeta jkompli jgħid li Alla jġeddet id-dinastija tal-David bil-Messija għalkemm ikompli bixbija taċ-ċedru mhux tad-dilja. U hawn għandna però preċedent għall-użu ta' xbija f'kapitlu 15 ta' San Ġwan dwar id-dilja. It-trasferiment tas-simboliżmu tad-dilja minn waħda kollettiva għal immaġni ta' persuna individwali. Għax ix-xbija tad-dilja hawnhekk li tirreferi għas-Sultan Davidiku hi sinifikanti. Imbagħad Eżekiel kapitlu 17 ikompli insibu l-allegorija tad-dilja f'anja ta' lamentazzjoni dwar id-destin ta' Ġuda meta Sedekija kemm meħud fl-eżilju f'Babilonja. Imma d-dilja għaxtuha f'saħna u mal-art meddewa, ir-riħ mill-vant nixfilha l-frott, iż-żarġum b'saħħtu għaxtuhula nixef u ħarqu n-nar. Biex nikkonkludu dwar Eżekiel bħala konferma dwar id-dilja nistgħu nsemmu wkoll il-parallel fis-simbolizmu tar-raj illi rajna rajħat li għadda bejn Eżekiel kapitlu 34 u Ġwanni kapitlu 10. Anke fis-Salm 80 jidħol bl-istess mod fl-isfond tal-ħsieb ta' Ġwanni bl-użu tad-dilja bħala simbolu. Int lajt dilja mill-Eġittu, ġbija tal-poplu ta' Iżrael li Alla ħarġu mill-Eġittu u xettlu f'Kanan. U jkompli jgħid: meddet sal-baħar il-frijej tagħha sa xmara iż-żraġen tagħha. Għalex mela ġarraft il-ħitan tagħha u kull min jgħaddi iqaċċat minnha. Fil-letteratura sapjenzjali l-erf huwa identifikat mat-Toraħ jew mal-kelma tal-Alla. Hekk fil-ktieb ta' Sirak kapitlu 24 l-erf jiddeskrivi lilu nnifsu bħala dilja li l-frott
tagħha jagħtu l-ħajja. Jien bħal dilja tarmiżżar li jiġbdek u l-inwar tiegħu jagħmel frott ta' glorja u ġid. It-tixbija hi differenti minn dik li nsibu fi Ġwanni, imma l-prinċipju li tagħti u li ssostni l-ħajja u l-istess. Dawn it-testi kollha li semmejna oħrajn mill-Antik Testament jipprovdu materjal b'taħlita ta' ħafna xbijat u ideat li minnu dal-maxal dwar id-dilja u l-frijej fi Ġwanni kapitlu 15 kien kompost b'orjentazzjoni waħdanija konformi mal-kristoloġija ta' Ġwanni li fl-Antik Testament mhijiex tant preżenti. Wara din il-ħarsa twila lejn iġbija tad-dilja fl-Antik Testament, imiss nispjegaw fid-dettall it-test tagħna u fl-ewwel vers jgħid jiena d-dilja vera tassew u missieri il-bidwi. F'xi manuskritti minflok dilja għandhom kelma oħra li tfisser vinja għalqa ta' dwieli, aktar qabel semmejna testi mill-Antik Testament dwar id-dilja u l-għalqa ta' dwieli, fejn spiss dawn it-tnejn huma xbija ta' Iżrael u li għandhom id-dilja bħala siġra ewlenija tal-kultivazzjoni. Infakkar ukoll li bal-faċċata tat-Tempju ta' Ġerusalemm kien hemm xbija tad-dilja bil-frijej u bl-eneb u anke fi żmien il-Makkabej kienu ħarġu l-munita propju bixbija tad-dilja. L-għalqa ta' dwieli u d-dilja kienu familjari għan-nies ta' żmien Ġesu u d-dixxipli bħalma kienu siġar oħra kultivati li għamlu l-frott bħat-tin u ż-żebbuġ. Id-dwieli kienu kultivati fil-Palestina kollha, is-siġra li trid attenzjoni biex tagħti l-aħjar frott u l-art trid tkun nadifa. Aktar importanti l-frażi jiena dilja bl-użu ta' ego eimi bil-Grek, ego eimi, li nsibuha fl-ewwel vers u fil-5 vers tas-silta tagħna. It-tifsira primarja tad-dilja fi Ġwanni hi kristoloġika, jiġifieri tirreferi għal Ġesu. Fi Ġwanni nsibu diversi drabi oħra jiena hu minn Ġesu. Fid-diskors komuni tista' tfisser sempliċi dak li jien jew daku jienu dak. Imma fl-Antik Testament u fit-Testament il-ġdid u anke f'kitbiet pagani reliġjużi għandha użu solenni u sagru. U San Ġwan jużaha bi 3 modi. L-ewwel, użu assolut mingħajr predikat. Pereżempju, kapitlu 8, meta terfgħu il fuq lil bin il-bniedem, imbagħad tarfu li jiena hu u l-istess qabel ma kien Abram jiena hu. Dawn il-frażijiet mhumiex inkompleti imma fi Ġwanni għandhom funzjoni rivelatorja speċjali li huma assoċjati ma' dawk tal-Antik Testament bħala isem divin. It-tieni użata fejn il-predikat mhux espress imma jista' jkun intis bħala preżenti. Pereżempju, jiena hu la tibżgħux. Jista' jkollha tifsira sempliċi imma fl-Antik Testament din il-formula spiss ikonnessa ma' teofaniji divini. Anke f'kapitlu 18 fil-ġnien tal-Ġetsemani ifittxu l-Ġesu u qalilhom jiena hu tista' ikollha tifsira sempliċi u anke ta' teofanija. U jidher li San Ġwan jagħmel użu doppju mill-espressjoni. It-tielet, meta din jiena hu għandha il-predikat fil-nominattiv u għandna 7 ċirkostanzi b'mod figurattiv San Ġwan. Dawn huma jiena hu l-ħobs tal-ħajja, jiena d-dal tad-dinja, jiena hu l-bib tan-naċ, jiena hu r-raj tajjeb, jiena hu l-qawmin u l-ħajja, jiena hu t-triq il-verità u l-ħajja, jiena d-dilja vera li għandna l-aħħar waħda tal-lum. Minkejja li nsibu din il-formula f'ambjenti reliġjużi pagani, Griegi u Orjentali u fl-modi kien hemm il-konvinzjoni li dawn kienu ta' sfond għall-użu ta' Ġwanni, illum iktar inħarsu lejn ambjent tal-Ġudajiżmu tal-Palestina, l-aktar lejn l-Antik Testament fejn insibu l-użu assolut jiena hu bħala varjant f'konnessjoni mal-espressjonijiet jiena hu Jahwe, jiena hu Alla. U din l-espressjoni tfakkarna fil-laqa li Mosè kellu ma' Alla ħdejn is-siġra taqbad fejn Alla jidentifika lilu nnifsu bħala jien li jien u jkompli jgħid lil Mosè fil-ktieb tal-Eżodu hekk għidilhom lill-Ulied Iżrael
batni għandkom. Fi kliem ieħor Alla u l-metafori jidentifikaw lil Ġesu bħala Alla. Inżidu ngħidu li bħal fil-każi l-oħra hawn għandna din l-espressjoni bil-predikat dilja. Imma f'dan it-test għandna fiż-żewġ każi, l-ewwel vers u l-ħames vers, żvilupp fl-affermazzjoni bi predikat ulterjuri. Jiena d-dilja vera missier il-bidwi. Jiena d-dilja u l-disċipli qed jgħidilhom intom il-frijej. L-enfasi u l-aktar fl-ewwel vers qiegħda fuq Ġesu li hu l-vera dilja, mhux fuq il-missier li hu l-bidwi li ma għandha ebda ħtieġa ta' enfasi għax hija xbija komuni fl-Antik Testament. Il-fatt li jissemma l-missier jikkwalifika lil Ġesu bħala dilja mis-sema. Ġesu huwa dilja vera tassew, il-kelma bil-Grek aletinos illi juża 35 darba fil-Vanġelu tiegħu San Ġwan u San Ġwan juża l-kelma veru użat ukoll f'konnessjoni ma' simbolu, pereżempju ħobs tassew, li jipproklama lil Ġesu bħala li jieħu post ir-realtà tal-Antik Testament. Ġesu iktar milli jippolemizza kontra d-dilja falsa, irid jagħmel enfasi li huwa l-għajn tal-vera ħajja li tiġi minn fuq mill-missier. Bħala vera dilja għandu x'jaqsam mar-relazzjoni tiegħu mal-missier u dak li tirrivela dwar l-imħabba tal-missier. Dak kollu li l-missier u jagħmel issa jidher f'dan Ġesu u hu l-kelma li saret bniedem u dak li Alla qajjem mill-mewt. Mela veru jew tassew tidħol fid-diskors tad-dualiżmu Ġovanneu li jiddistingwi bejn dak li hu minn fuq u dak li hu minn isfel. Imma vera timplika wkoll li hemm dilja falsa u testi li rajna mill-Antik Testament dwar id-dilja juru li Iżrael kien dilja falsa. Insibu fis-70 espressjoni dilja tajba Ġeremija kap 2 li imbagħad inbidlet f'siġra ħażina dilja balija li ma kienitx id-dilja li Alla ried imma fejn ħalla Iżrael jew fejn falla Iżrael Ġesu sar il-vera dilja li jiġbor fih dak kollu li suppost kienu. U missier il-bidwi, bil-Grek bidwi Georgos, li tfisser wieħed jaħdem l-art. Georgos, art u jaħdem. Imma tfisser ukoll b'mod speċjali għal min ikabbar jew jiżbor id-dwieli, jew għal min jaħdem l-għalqa li proprjetà ta' ħaddieħor ikun tenant. Kif insibu fil-parabola li tirreferi għal bdiewa ħżiena li jaħdmu il-vinja. Fi Ġwanni 15 vers 1 Alla huwa l-bidwi li jagħmel iż-żabra. U t-tixbija f'San Ġwan hemm dilja waħda li Ġesu u minnu ħerġin il-frijej. L-akbar ħsieb dwar id-dilja hu dwar il-frijej li Ġesu isemmi mbagħad fil-vers li jmiss. Li l-missier huwa bidwi jissuġġerixxi li hu superjuri, imma jissuġġerixxi wkoll mutwalità kbira bejn il-missier u l-iben. Hekk f'San Ġwan kapitlu 10 jgħid Ġesu jien u l-missier aħna ħaġa waħda. Id-dilja iddipendenti fuq il-bidwi għall-attenzjoni, imma l-bidwi hu wkoll dipendenti fuq id-dilja għall-frott. Il-punt tat-tixbija hawn li l-frijej jieħdu l-ħajja mid-dilja, jiġifieri id-disċipli jieħdu l-ħajja minn Ġesu. Bl-istess mod fi Ġwanni l-idea hi li Ġesu jieħu l-ħajja mill-missier. F'kapitlu 6 Ġesu jgħid bħalma bagħatni l-missier li hu ħaj u jiena ngħix b'missieri hekk ukoll min jiekol lili hu wkoll jgħix bija. Imma hawn l-irwol tal-missier u li jieħu ħsieb id-dilja mhux li jagħti l-ħajja. It-tieni vers għandna kull fera jew żarġuna li fija ma tagħmilx frott jaqtaħħa u kull waħda li tagħmel il-frott jiżborha u jnaddafha jew isaffija biex tagħmel aktar frott. F'dan il-vers għandna żewġ verbi illi fil-Grek għandhom ħoss simili. Ħansemmihom l-ewwel wieħed iron illi jfisser telfar fuq, pereżempju ġebla, ukoll terfa' jew tieħu jew iġġor xi oġġett bħal salib, jew terfa' u iġġor jew tneħħi ġisem mejjed jew il-ġisem tal-Battista, dan qed insemmi l-eżempji li hemm fil-Vanġeli. Ukoll tneħħi mingħajr l-idea li terfa' l fuq.
tista' wkoll bil-forza jew ukoll toqtol meta n-nies kienu jgħidu għal Ġesu. Neħħi, imbagħad bil-Malti qiegħda salbu. Id-dulluvju li ġar kollox. U hawnhekk f'dan il-vers fi San Ġwan tfisser taqta' għal frijej għalkemm dan is-sens qisu mhux floku. Il-verb ieħor ajrejn l-ewwel wieħed katajrejn, tnaddaf, issaffi. Ġwanni juża dan il-verb fil-kuntest tal-ħasil tar-riġlejn, Ġesu jaħsel riġlejn id-dixxiepli. F'sens litterali bħal tnaddaf post li kien marraq. Imma hawnhekk għal frijej tad-dilja tnaddaf tiżbor billi tneħħi mit-zokk dak li mhux meħtieġ. Hemm ukoll is-sens figurattiv bħal tnaddaf ir-roħ jew minn ħsibijiet. Dan il-verb tnaddaf jikkorrespondi għall-aġġettiv kataros li tfisser nadif, safi, illi insibuh fil-vers 3 f'dan it-test tagħna li jkompli għaddej bil-ħsieb. Dan il-verb mhuwiex frekwenti fil-Bibja Griega tas-70 imma nsibuh fil-Grek sekolari fil-kuntest agrikolu. Iżda mhuwiex ċar jekk waħdu għandu xi sens li tiżbor bħalma huwa l-kuntest hawn. Għalkemm is-sors ta' din it-tixbija probabbilment għandha eruq semitiku. Iżda jidher li dawn iż-żewġ verbi fil-Grek użati f'dan il-vers minkejja li ma tantx huma adatti għad-deskrizzjoni tal-prattika fil-vinja, imma aktar fl-applikazzjoni għal Ġesu u għal dawk li jimxu warajh. Xorta għandhom is-siwi tagħhom biex iwasslu l-ħsieb ewlieni. Ġesu jkompli jiddeskrivi żewġ tipi ta' frijej, dawk li jagħmlu l-frott u dawk li ma jagħmlux frott. L-espressjoni tagħmel il-frott insibuha 6 darbiet f'dawn it-8 versi li qrajna. Tagħmel il-frott mhijiex xi ħaġa li l-frijej jagħmluh b'xi qawwa tar-rieda, imma jiġri b'mod organiku għaliex id-dilja vera u l-bidwi huwa attent. F'tifsira għandu s-simboliżmu li tagħmel jew ma tagħmilx frott. Iż-żewġ frijej qed jirreferu għal dawk illi jimxu wara Ġesu, għall-insara. Iż-żewġ frijej jgħidu li huma fija, jiġifieri fi Kristu. Li tkun fija, jiġifieri fih, u fundamentali għal ħajja Kristjana. U biex tagħmel il-frott f'dik l-imħabba lejn xulxin li l-qofol tad-dixxipolat. L-imħabba u l-ħarsien tal-kmandamenti huma parti intrinsika ta' din il-ħajja li ġejja mill-fidi tant li minn m'għandux ħajja virtuża m'għandux il-ħajja. Trid tkun ħajja kommessa. Għalhekk fera li ma tagħmilx frott mhijiex biss fera ħajja mhux produttiva imma fera mejta. Fil-kuntest tad-dualiżmu Ġovannejju m'hemmx stadju intermedjarju jew frijej ħajjin jew frijej mejtin. Hekk kif issira fil-qosor Sant Wistin berba' kelmiet bil-Latin aut vitis, aut ignis, jew id-dilja jew in-nar. Fit-tradizzjoni tal-Antik Testament semmejna diskors dwar li taqta' żraġel jew taqla dwieli bla frott li jirriferu għall-Iżrael ribellus u mhux fidej. Insibu wkoll xi testi f'dan is-sens fit-Testament il-ġdid. Fera sterili li mhix fija imaqtuha mill-bidwi u jnaddaf u jsaffi l-fera tajba biex tagħmel aktar frott. Dan it-tindif jista' jwassal għal telf ta' relazzjonijiet u attivitajiet marbuta mal-ħajja tagħna bħala dixxiepli. Xi drabi dan jista' jkun ta' tbatija u forsi nistaqsu jekk Alla huwiex jieħu ħsieb. L-awtur tal-ittra lill-Lut jispjega b'dan il-mod f'kapitlu 12 għax il-mulej widdeb lil min iħobb jolqot lil min jilqa' bibnu u jkompli jgħid tassew li bħalissa kull twiddiba ma tferraħniex imma tnikkitna iżda mbagħad lil dawk li jkunu tħarġu biha hija troddilhom il-frott ta' ħajja mimlija bis-sliem u l-ġustizzja. It-tixbija tat-tisfija tal-frijej twassal biex in-nisrani jikber fl-imħabba li taqdu ma' Kristu u tifrex il-ħajja lejn l-oħrajn, li tagħmel il-frott u simboliku ta' ħajja divina u li tagħmel aktar frott tifisser tkabbir f'dik il-ħajja. Effettivament tikber faqda ma' Kristu li hu il-vera dilja. Vers 3 jgħid intom ġa ndaf safjin minħabba l-kelma li qedtilkom. Mit-tixbija simbolika indiretta Ġesu jgħaddi biex jindirizza b'mod dirett fit-tieni persuna bħala spjegazzjoni tat-tixbija oriġinali biex jassikura lid-dixxiepli
li huma ġa ndaf u ma jeħtieġux li jkunu mnatfin mill-missier. Għal darb'oħra Ġesu jippronunċja lid-dixxipli bħala indaf safjin. Forsi jalludi b'riferenza għal dak li kien qal aktar qabel fil-Kamra ta' fuq f'kapitlu 13, qisu biex jassikura lid-dixxipli illi huma mhumiex fil-periklu li jkunu imnatfa miżburin. Fil-bidu tal-aħħar ikla meta Ġesu beda jaħsel saqajn id-dixxipli qallhom dawn il-kliem: Minu maħsul m'għandux għalfejn jinħasel kollu ħlief saqajh, għax ukollu kemm hu nadif. U intom indaf imma mhux il-koll minn barra Ġuda li kien se jitradih u għalhekk qal mhux il-koll. Hawnhekk iżemmi żewġ kelmiet fis-singular u fil-plural, kataros u kataroj, nadif u indaf. Il-kelma nadif fil-kapitlu 13 għandha tifsira litterali, għandha sens fiżiku, fil-waqt li indaf fil-plural fl-istess kuntest tal-ħasil tar-riġlejn tirreferi f'sens morali u reliġjuż għal persuni safja ħielsa, pereżempju mid-dnub jew mill-ħtija. Imma hawnhekk fil-vers tagħna kapitlu 15 ikunu indaf tirreferi primarjament mhux indaf mid-dnub iżda minn dak kollu li jżommhom milli jagħmlu l-frott. Kif huma indaf? Ġesu jgħid minħabba il-kelma li qedtilkom. Il-kelma tirreferi speċjalment għat-tagħlim kollu ta' Ġesu u din l-espressjoni hija terminu tekniku għal Vanġelu. Il-test qed jirreferi għall-aċċettazzjoni tat-tagħlim ta' Ġesu, għalhekk ir-rivelazzjoni kollha ta' Ġesu hi prinċipju dinamiku. Hi l-kelma ta' Ġesu li tnaddaf lid-dixxipli. Ġesu jirrivela l-kelma tal-missier u lil-Lut li ma ridux jemmnu jgħidilhom f'kapitlu 5 u l-kelma tiegħu ma tinsabx fikom għax intom xtemnu lil dak li huwa bad. Imma biex jagħmlu aktar frott u meħtieġ li l-kmandament tal-imħabba ta' Ġesu ikun espress gradwalment dejjem aktar fil-ħajja tagħhom. Il-kelma ta' Ġesu għandha qawwa attiva li tikkundanna lil min ma jemminx, imma għal min jemmen hi spiritu u ħajja. Ħsieb li huwa viċin ħafna dak li nsibu f'Atti kapitlu 15 meta jgħid li Alla saffilhom qalbhom bil-fidi. Il-kelma ta' imħabba ta' Ġesu, ġifieri l-Vanġelu, hi azzjoni u mhux kwistjoni ta' informazzjoni, anzi li tħalli effett f'min jemmen dak li hi stess tfisser. Ġesu jgħid intom indaf minħabba l-kelma li qedtilkom. Il-ħsieb ta' Ġwanni li tkun imnaddaf bil-kelma ta' Ġesu mhijiex xi ħaġa statika u għan feh innifsu, imma hu importanti li wieħed jżomm maqda sħiħa u permanenti miegħu. Il-kelma ta' Ġesu għandha qawwa li tnaddaf meta nemmnuha u nobduha. Dan il-vers 3 kif qiegħed fit-test iservi ta' tranzizzjoni għaż-żewġ versi li ġejjin 4 u 5. Jekk id-dixxipli huma ndaf għandhom jiġbu u jgħixu dan l-istat billi jibqgħu f'Ġesu, u allura niġu għal vers 4 li għandu dan il-verb importanti u jgħid ibqgħu fija u jiena fikom. Kif il-fera jew żarġuna ma tistax tagħmel frott minnha nfisha jekk ma tibqax fid-dilja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Minn dan il-vers jidher l-importanza tal-verb tibqa' mal-prepożizzjoni fi u allura tibqa' fi. L-espressjoni bil-Grieg menein ein, tibqa' fi li f'dawn il-ftit versi li qedna insibuha 7 darbiet u kien tawlu żewġ versi oħra 10 darbiet. Ħalli naraw l-ewwel it-tifsira ġenerali ta' dan il-verb menein illi propjament ifisser tibqa' b'referenza wiesa fit-Testament il-ġdid imma partikolarment għal Ġwanni. L-ewwel nett ifisser tibqa' toqgħod għal persuna jew ħaġa li tibqa' fejn qiegħda f'sens litterali, toqgħod spiss fis-sens speċjali li tgħix. Pereżempju, raġel bi spiritu mniġġes ma kienx joqgħod id-dar. U f'San Ġwan kap 8 li l-sir ma jibqax id-dar, u anke fil-mistoqsija f'kapitlu 1 fejn toqgħod Rabbi, u anke fl-istess kuntest dakinhar għadu miegħu. Tingħat ukoll għal ġisem li jibqa' fuq is-salib kapitlu 17, jew għal fera li tibqa' fid-dilja mhux maqtuha it-test tagħna. Ukoll simbolikament il-velu għadu fuqhom jibqa' jiġifieri meta jaqraw l-Antik Testament fit-tieni jittra lil Korintin.
f'sens figurattiv xi ħadd li ma jħallix l-isfera tiegħu ikun fija, allura jibqa' ikompli jew jgħix. Pereżempju, tibqa' fit-tagħlim ta' Kristu. Iżommu fil-kelma tiegħi, ibqgħu fl-imħabba tiegħi. U fl-ewwel ittra ta' San Ġwan, Alla u imħabba min jammar fl-imħabba jammar f'Alla u Alla jammar fih. 3 darbiet jużad il-kelma. Ikompli fl-ewwel ittra, min iħobb il-ħoħ jammar fid-dawl. Imbagħad f'kapitlu 12 San Ġwan, min jemmen fija ma jibqax fid-dlam. Il-frażi tibqa' f'xi ħaġa hija espressjoni ġovannea li turi komunjoni jew għaqda personali interna. Hekk Alla fir-relazzjoni tiegħu ma' Ġesu, il-missier li jammar fija qiegħed jagħmel l-opri tiegħu. San Ġwan kap 14. L-insara fir-relazzjoni tagħhom ma' Kristu. Anke fit-test tagħna ibqgħu fija u jiena fikom. Hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Kristu fir-relazzjoni tiegħu mal-insara min jibqa' fija u jiena fih. L-insara fir-relazzjoni tagħhom ma' Alla u anke Alla fir-relazzjoni tiegħu mal-insara fl-ewwel ittra ta' Ġwanni. Għax jekk jammar fikom dak li smajtu sa mill-bidu, intom ukoll tagħmru fl-iben u fil-missier. Xi ħaġa li tibqa' f'xi ħadd ukoll fl-użu Ġovanneo, hekk il-kelma ta' Alla, il-kliem ta' Kristu, jekk tibqgħu fija, kliemi jibqa' fikom. Għad-dilka mis-sema, fikom qiegħda tagħmmar id-dilka fl-ewwel ittra ta' San Ġwan. L-imħabba t'Alla dejjem fl-ewwel ittra. Jekk ħoħ u fil-bżonn u jalaq qalbu, kif tista' l-imħabba t'Alla tagħmmar fih? Iż-żerrija ta' Alla, għax iż-żerrija ta' Alla tibqa' fih. Il-verità, bis-saħħa tal-verità li tagħmmar fina. Il-possess umur bħala permanenti b'din espressjoni. Għandu xi ħaġa tagħmmar fih, jiġifieri għandu xi ħaġa kontinwa u permanenti. Il-ħajja ta' dejjem, pereżempju, l-ebda qattil ma għandu il-ħajja ta' dejjem tagħmmar fih fl-ewwel ittra ta' San Ġwan. It-tieni, għal persuna jew ħaġa li tibqa' fl-istat li fih u jew hi tinsab. Fl-ewwel ittra lill-Korintin jgħid, ħalli kulħadd jibqa' quddiem Alla kif kien imsejjaħ, kif kien meta kien imsejjaħ. L-ittra lill-Lut jibqa' qassis għal dejjem. F'San Ġwan kap 12, il-ħabba tal-qamħ tibqa' weħida. Tibqa' msieħeb ma' xi ħadd. Kieku kienu minn tagħna, kienu jibqgħu magħna fl-ewwel ittra ta' San Ġwan. Imbagħad it-tielet tifsira wkoll dejjem ta' dan l-istess verb, illi tibqa' tippersisti tibqa' tgħix. Persist jew continue to live. Għal persuna il-Messija jibqa' għal dejjem. Min jagħmel ir-rieda ta' Alla jibqa' għal dejjem fl-ewwel ittra ta' San Ġwan. U anke għal ħwejjeġ, pereżempju għal belt, u int f'Kafarnahum kieku għada wifqa sal-lum f'Mattew kap 11. M'għandniex belt li tibqa' għal dejjem permanenti qed jgħid fl-ittra lill-Lut kap 13. F'San Ġwan kap 6 tħabtu għall-ikel li jibqa' għal dejjem. U bat għandna anke oppożizzjoni bejn dak li jibqa' u dak li ma jibqax. Il-fidi tama u mħabba jibqgħu jgħid San Pawl fl-ittra lill-Korintin. Dan il-verb li kif rajna ftit fit-tul, insibuh 112 darba fit-Testament il-ġdid, 66 darba nsibuhom f'San Ġwan. Minn dawn is-66, 4 minnhom fil-Vanġelu u xi 23 jew ftit iktar fl-ittri ta' San Ġwan. Ħafna drabi jiddeskrivu relazzjoni importanti jew kundizzjoni spiritwali. Ibqgħu fija u jiena fikom, bl-Ingliż abide jew remain, il-verb tibqa' ma jħalli ebda dubju li t-tifsira primarja ta' din l-espressjoni l-għaqda ma' Ġesu. Mhijiex sempliċi paragun bejn żewġ azzjonijiet jew parti waħda mill-kmand il-kundizzjoni kawżali tal-oħra. Tibqa' f'Ġesu u li Ġesu jibqa' fid-dixxiepli huma partijiet tal-ħaġa sħiħa. Għaliex hemm relazzjoni personali waħda biss bejn Ġesu u d-dixxiepli tiegħu. Jekk permezz tal-fidi jibqgħu f'Ġesu u jibqa' fihom permezz tal-imħabba bi frott, min jibqa' f'Ġesu biss jagħmel il-frott. Ġwanni jagħmel enfasi fuq l-importanza li tibqa' fi Kristu sa tmiem tal-ħajja. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minnha nfisha jekk ma tibqax fid-dirja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Il-fera li tibqa' fid-dirja tagħmel il-frott, li tibqa' f'Ġesu
id-dixxiplu bħal fera jista' jagħmel il-frott. X'inhu dan il-frott? Iktar l-isfel fit-test, kapitlu 15 Ġwanni, Ġesu jurina x'irid. Ġesu jikmanda li nħobbu lil xulxin, għalhekk l-imħabba trid tkun waħda mill-frott. Ġesu jsejħilna biex nobdu l-kmandamenti tiegħu, mela l-ubbidjenza trid tkun ukoll waħda mill-frott. Ġesu iwiet il-ferħ, mela l-ferħ uwiet mill-frott, dejjem f'kapitlu 15. San Pawl isemmi l-frott tal-Ispiritu li huma l-imħabba, l-għena, is-sliem, is-sabar, il-ħniena, it-tjieba, il-fidi, il-ħlewa u r-rażan, Galatin kap 5. M'hemmx dubju li tibqa' f'Ġesu iwassal biex wieħed ikollu f'xi miżura kull waħda minn dawn il-virtujiet. Vers 5. Jiena d-dilja intom il-frijej, min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott, għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Hawn fil-vers 5 qed jirrepeti b'mod pożittiv dak li qed jgħid fil-vers 4 b'mod negattiv. Ġesu ma jgħidx jiena s-siġra u intom il-frijej. Ġesu itenni t-tixbija li beda fl-ewwel vers, jiena d-dilja. Il-fera ta' siġra li tkun maqtuha mis-siġra jista' jkollha użu bħala ħatab tan-nar. Imma fera ta' dilja jista' jkollha biss żewġ ħwejjeġ, id-dilja jew in-nar. Din it-tixbija tad-dilja għandha konnessjoni mal-lingwaġġ li jitratta l-ispirtu ta' għada permanenti li jinsibu b'mod ġenerali fit-teoloġija tal-aħħar diskors tal-aħħar ċena. F'kapitlu 14 jgħid ma temnux li jiena fil-missier u l-missier fija, emnuni jiena fil-missier u l-missier huwa fija. U jkompli jgħid f'dak il-jum intom tarfu li jiena f'missieri u intom fija u jiena fikom. L-għaqda reċiproka ma' Ġesu li msemmija f'dawn l-4 versi, 4, 5 u vers 7, trid tkun kontinwa jekk iridu jagħmlu l-frott. Meta ma tkunx maqgħud ma' Kristu, aktar milli tkun medjokri, tkun kompletament bla saħħa. Hawn l-enfasi qiegħda li tħares lejn Ġesu bħala għajn ta' kull qawwa spiritwali. Bħalma meta tkun maqtuħ mill-arja ma tistax tinfunzjona fiżikament, hekk lanqas tista' tiffunzjona spiritwalment jekk tkun maqtuħ minn Ġesu. Li tkun maqtuħ minn Ġesu jfisser li nkunu dipendenti kompletament fuqna nfusna illi jagħti ftit jew xejn frott. Riżorsi tagħna iweħidhom jistgħu forsi jagħtu frott ikun aktarx marit. Għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Hawnhekk għandna espressjoni ċara ta' motiv fil-ħsieb Ġovannejju li jitkellem mid-dipendenza totali tan-nisrani fuq Ġesu. Għaliex hu jammar jibqa' fihom l-ewwel huma jibqgħu fih. Insibu l-istess idea f'San Pawl. Mhux li aħna minna nfusna għandna l-ħila naħsbu li xi ħaġa ġejja minna nfusna, il-ħila tagħna ġejja minn għand Alla, it-tieni jitra l-Korintin. Din ir-regola tal-fekondità spiritwali twarrab id-dottrina ta' Pelaġju li kienet tafferma li l-bniedem jista' bil-ħila naturali tiegħu biss jagħmel opri tajba li jiswew għas-salvazzjoni u li kienet allura tikkomprometti b'qawwa l-opra tas-salvazzjoni imwettqa minn Kristu. Vers 6. Jekk wieħed ma jibqax fija jintrema barra bħal fera u jinxef. Imbagħad frijej bħal dawn jiġbruhom u jixtħuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk ma tibqax fija, fil-vers 6 hija parti opposta għal vers 5 min jibqa' fija jiena fih. Mhux qed jiddeskrivi x'jiġri mill-fera u wara applikata għad-dixxiplu, imma l-bniedem u suġġett tal-verbi tarmi u tinxef. Il-verb ballo ġeneralment ma' oġġett tifisser tixħet, inkella tiżra ż-żerrija jew titfa' x-xorti, ifisser ukoll tarmi xi ħaġa bħal tixħet il-ħobs lil ġriewi, tarmi lajn, dawn kollu ma' eżempju mill-Vanġeli. Imbagħad meta dan il-verb ballo għandu il-prepożizzjoni exo miegħu ifisser tarmi l-barra bħal melħ li mhux tajjeb, il-ħut ħażin. Hekk ukoll qiegħed is-sens hawn li tarmi l-barra. Imbagħad hemm il-verb ieħor jinxef illi fis-sens attiv ifisser tinxef xi ħaġa bħalma jgħid San Ġagbu bix-xemx nixfet il-ħaxix. U fil-passiv ifisser ukoll nixef, tixxotta, jinxef, to dry up jew become dry. Bħalma pereżempju s-siġar jew is-siġar mingħajr eroq tajba. Hawnhekk fil-vers tagħna il-fera tad-dilja meta tkun maqtuha.
Dawn iż-żewġ verbi jingħataw diversi tifsiriet, suġġerimenti, forsi daqsxejn hekk diffiċli illi qegħdin fl-awrist passiv, fil-passat passiv. U li jista' jkollhom dawn it-tifsiriet. Jew bħala kundizzjoni, jiġifieri r-riżultat ikun meħud bħala ċert u għalhekk il-futur u espress bħalli kieku diġà sar. Jew inkella fejn it-temp tal-verb huwa żgħat mingħajr ma juri iż-żmien tal-azzjoni biex jesprimi bħalli kieku verità ġenerali valida għal kull żmien, riżultat ċert. Jiġifieri u dejjem mormi barra u jinxef. Ġwanni jagħmel enfasi fuq il-perseveranza li tibqa' fil-mixja ma' Ġesu li hija proċess kontinwu fil-ħajja. F'dan il-vers it-tixbija turi x'jiġri mill-fera maqtuwa. Il-firda minn Ġesu hija għażla libera bħalma kienet għażla libera ta' dawk li nsara li jirriferi għalihom fl-ewwel ittra San Ġwan li telqu mill-komunità. Dawn ħarġu minn fostna imma ma kienux minn tagħna. Li kieku kienu minn tagħna kienu jibqgħu magħna, jgħid dan il-verb. Għalhekk kien jeħtieġ li jkun magħruf li mhux kulħadd kien magħna. Maqtuħ minn Kristu m'hemmx ħajja u frott, hawn jagħmel eku għat-ton tal-ġudizzju. Niftakru fit-tixbijat tal-Antik Testament b'testi dwar il-vinja u d-dilja li jirriflettu Iżrael maqtuħ u dawn it-testi jidher li kellhom influss fuq Ġwanni. Hekk il-ħatab tad-dilja li m'għandux siwi għall-injam u għax-xogħol u mitfuħ fin-nar għall-ħroq. Fit-Testament il-ġdid insibu wkoll il-ġudizzju bħal fil-parabola tan-naċ u l-mos, Mattew 25, u l-istess twissija eskatoloġika dwar il-frijej bla frott u nixfa li jkunu maħruqa kif insibu fis-sinottiċi Mattew kap 3, id-diskors li jitkellem San Ġwan f'dan il-ġudizzju eskatoloġiku. Insemmu l-kontrast li hemm bejn il-ħaxix li jinxef u anke il-kelma talla. Iżajja kap 40, il-ħaxix jinxef u l-wart jitbiel, iżda l-kelma talla tibqa' għal dejjem. Vers 7, jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu u jingħatalkom jew ikunilkom. Rajna fil-versi 4 sa 6 l-importanza li tibqa' f'Ġesu u hawn qiegħda tkompli wkoll imtennija. Hemm min jara dan il-vers, din il-frażi jekk tibqgħu fiha bħala l-parti pożittiva għal vers 6. Imma diġà rajna li l-parti pożittiva għal vers 6 huwa il-vers 5, bekk versi 5 u 6 juru l-għażla bejn li tibqa' u li ma tibqax. Filwaqt li il-vers 7 għandu biss żvilupp tal-parti pożittiva tat-tixbija u minn hawn il-qudiem jibdew joħorġu l-implikazzjonijiet tal-li tibqa' fih. Ninnutaw differenza oħra illi fil-vers 7 għandna it-tieni persuna fil-plural u mhux it-tielet persuna singular. U wkoll hawn it-tixbija tad-dilja tejb. Kliemi jibqa' fikom tirriferi għal dak li ntqal, il-kliem jiġifieri t-tagħlim ta' Ġesu li kien daħal fil-qalb id-dixxipli. Fil-vers 4-5 Ġesu tkellem dwar li hu nnifsu jibqa' fid-dixxipli. Hawn il-kliem tiegħu jibqgħu fid-dixxipli. Ġesu għal-logos li jsemmi San Ġwan fil-bidu tal-Vanġelu, il-kelma ta' Alla inkarnata, jiġifieri il-kelma rivelata, fehem dak kollu li l-missier irid jikkomunika lill-bnedmin. Ir-relazzjoni ta' ma' Ġesu billi tibqa' fih hi l-bażi għal fiduċja fit-talb li jekk magħmul skont ir-rieda tiegħu ikun effettiv. Itolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Din il-frażi għandha xebħ mal-kliem ta' Ġesu fid-diskors tal-muntanja, itolbu jingħatalkom, għax kull min jitlob jaqla. Imma fil-vers 7 qiegħed kundizzjoni importanti u biss dak li jibqa' f'Ġesu jistenna li jirċievi dak li jitlob. Għandha qawwa kbira sakemm ikunu maqogħdin mal-lajn tal-qawwa. Jekk aħna nibqgħu f'Ġesu u kliemu jibqa' fina, dak li nitolbu ikun dejjem skont ir-rida tiegħu u jingħata żgur. Ġesu jgħid, itolbu kull ma tridu, imma persuna li tibqa' f'Ġesu ma tixtiex dak li huwa fiera u ħażin, anzi qalbna tkun medija b'dak li hu ta' Ġesu u talbna jkun aktar jirrifletti t-talb tiegħu. Hawn Ġesu ma jgħidx f'ismi kif soltu nsibu b'nadi oħra fi Ġwanni għax dan għax it-talba hi magħmula minn minnu fih, jiġifieri min jibqa' f'Ġesu. It-talba ta' petizzjoni hi talba komuni fl-Iskrittura, fit-talba tal-missierna jgħidilna biex nitolbu għal ħtiġijiet tagħna. L-aħħar vers 8.
Din hi l-glorja ta' missieri jissebbaħ li intom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxiepli tiegħi. Din il-glorja propjament f'dan jissebbaħ missieri, inkella missieri jissebbaħ f'dan. U f'dan jirreferi għat-tieni part tal-vers 8, tagħmlu l-frott u tkunu dixxiepli, u mhux għal vers 7. U il-frażi tkompli li jew illi mhix qiegħda fis-sens finali imma fis-sens ta' ifisser interpretazzjoni. Għalhekk il-missieru glorifikat billi d-dixxiepli ikomplu il-ħidma ta' Ġesu. Il-verb jissebbaħ jew glorifikat għandu x'jaqsam man-nom doxa, glorja, li hija komuni ħafna fl-Iskrittura, speċjalment anke fl-Antik Testament, illi tirreferi għad-dija, splendur, glorja, hekk id-dija tad-dawl, għat-22 tal-anġli, ta' dawk li jidhru quddiem Alla bħal Mosè, u speċjalment il-glorja ta' Alla nnifsu kif insibu fil-ktieb tal-Eżodu, il-glorja ta' Alla li tirrivela il-majestà ta' Alla lil bnedmin. Kristu għandu minn din il-glorja ta' Alla. Hekk il-glorja tal-iben ġiet rivelata fit-twelid tiegħu, Luqa kap 2. Id-dixxiepli raw il-glorja ta' Ġesu fit-trasfigurazzjoni, Luqa 9. Is-salib ta' Ġesu kien il-mod biex jidħol fil-glorja tiegħu, Luqa 24. Tkellem ukoll li jerġa' jiġi b'qawwa u glorja, Luqa 21. Ġwanni in partikolari ħares lejn is-salib ta' Ġesu bħala glorifikazzjoni tiegħu. Bħalma diġà rajna l-verbi fil-vers 6 jintrema barra u jinxef, anke dan il-verb jissebbaħ jew glorifikat qiegħed fl-awrist passiv illi għandu dawk iż-żewġ interpretazzjonijiet li semmejt qabel, jiġifieri jew hija azzjoni li hija valida għal kull żmien u allura u dejjem imsebbaħ glorifikat, jew futuristiku fil-futur, il-verb wara kundizzjoni futura ikun imsebbaħ glorifikat. It-tieni parti tal-vers 8, intom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxiepli tiegħi. Fi Ġwanni hemm diversi testi li juru li l-missier kien glorifikat bil-missjoni tal-iben, iżda issa l-missjoni tal-iben li jġib il-ħajja lil bnedmin ġiet fit-tmiema. U dan il-vers ikompli jgħid li aħna bħala dixxiepli tal-iben nistgħu nigglorifikaw lil Alla billi nkomplu l-missjoni tal-iben, jiġifieri bil-ħidmiet tagħna u billi nagħmlu l-frott. Id-dixxiepli issa jirrappreżentaw lil Ġesu fid-dinja u huma wkoll jintwerew bħala li jglorifikaw lill-missier. F'San Mattew kap 5 jgħid li meta l-bnedmin jaraw l-emejjel tajba tad-dixxiepli jagħtu glorja lill-missier. Però f'San Ġwan l-idea tal-glorifikazzjoni tal-missier mhijiex biss tifħir mill-bnedmin imma toħroġ mill-ħajja tad-dixxiepli li jaqsmu il-ħajja ta' Ġesu. Fi żmien Ġesu il-frott kien importanti bħala sors ta' ikel għan-nies li jista' jinbieħ u jġib il-flus. Siġra li tagħmel il-frott bl-abbundanza kienet tkun barka għas-sit il-ġnien. Siġar tajba jerfgħu fil-komunità, imma siġar ħżiena kienu jieħduh lejn il-faqar. Il-metafora tal-frott trid turi li l-frott tad-dixxieplu li jgħix bħal Kristu, dixxiplinat, din hi ħajja li tagħti glorja lill-missier. Id-dixxieplu huwa dak li jitgħallem mill-imgħallem tiegħu u jqiegħed fil-prattika t-tagħlim tal-imgħallem. Meta l-oħrajn jaraw dawn il-kwalitajiet, din tkun opportunità għan-nisrani li jagħti xhieda ta' Kristu. Id-dilja tagħmel il-frott u ġġib ferħ u glorja lil min joħsiebha u kif fil-bidu u l-missier il-bidwi kollox fit-tmiemu jasal għand il-missier. Din hija jiena il-vera dilja hija is-seba' u l-aħħar frażi li nsibu fil-Vanġelu u b'din l-immaġni tad-dilja u l-frijej jiddeskrivi l-ħajja fih. Kull fera tiddependi mis-siġra għal ħajja tagħha. Hekk ukoll il-ħajja tagħna tiddependi mill-għaqda tagħna ma' Ġesu. Il-ħajja tagħna tesprimi r-relazzjoni tagħna ma' Kristu. Ġesu jagħtina l-vera ħajja u jipprovdi dak kollu li meħtieġ ħalli nilqgħu kull sfida fil-ħajja tagħna. Mhux biżżejjed li l-frijej ikunu magħquda mas-siġra, jeħtieġ li jagħmlu l-wera u jagħtu l-frott. Ikunu maqudin miegħu wkoll bil-kelma tiegħu li tibqa' fina u li nżommuha biex ngħixuha. Imma mhux biżżejjed li ngħidu li aħna maquda ma' Ġesu, irridu nagħtu l-frott, anzi frott bil-kotra li jiġi mir-relazzjoni tagħna ma' Kristu u mill-ħajja li ngħixu miegħu. Ġesu għedna li jibqa' fina, jgħix fina u aħna rridu wkoll nagħmlu l-istess wegħda miegħu.
Meta Ġesu jkun jgħix fina, aħna nagħmlu l-frott u nuru li aħna veri disċipli tiegħu. Bekk nkunu qed nagħtu glorja lil Alla il-Missier li jieħu ħsiebha fil-waqt li x-xhieda tagħna tressaq oħrajn lejn l-imħabba ta' Alla. Ejjew inħossuna ma' qudiem ma' Ġesu bħalma l-frijej huma mad-dilja. Issa nitolbu flimkien it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet, jitħaddes l-isem tiegħek, jitħaddes l-isem tiegħek, tiġi saltnatek. Ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk fl-art. Ħobsna, ħobsna ta' kuljum. Għatina llum, għafli Il-mulej ma'kom. Iberikkom għala li jista kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Risa il-lejl mulejja bil-weda tal-mistri.
U waqt li nħallu fl-isfond dak il-kliem sabiħ tal-poeta nazzjonali tagħna Duncan Msajla fl-innu ta' filgħaxija, naslu biex nikkonkludu x-xandira tal-lejla, però napprofittaw minn dal-moment biex naddulkom xi avviż importanti marbuta wkoll ma' xandiriet minn dan is-santwarju u mid-Djoċesi ta' Għawdex. Nar is-sibt li ġej 4 ta' Mejju l-Eċċellenza tagħha l-President ta' Malta Dr. Miriam Spiteri de Bono sejra tagħmel l-ewwel żjara uffiċjali tagħha f'Għawdex fl-10 ta' filgħodu fuq xewqa tagħha stess se tiġi fis-Santwarju ta' Pinu fejn l-Isqof Anton Tewma se jmexxi qudiesa ta' Ratti l-Ħajr b'talb lill-Madonna ta' Pinu biex nafdaw ukoll fiħdana il-presidenza ta' din l-awċija bħalna. Din il-qudiesa sejra tixxandar ukoll fuq il-mezzi soċjali ta' Djoċesi tagħna. Fakrukom mbagħad li jibdew nhar l-erba' li ġej l-erbat tal-Madonna ta' Pinu, l-erbat anzi bitħejja għal-festa tal-Assun tal-15 l-erba'. Il-programm tistgħu issibuh fuq il-paġni tagħna u tistgħu tarawh bħalissa anki fuq il-screens tagħkom. Nhar l-erba' li ġej se jkollna qudiesa oħra li se tixxandar ukoll fuq il-medji soċjali għax titmexxa mill-Isqof ta' Għawdex fit-8 ta' filgħaxija. Infakru wkoll li nhar il-ħadd li ġej 5 ta' Mejju fil-ġonna ta' Villa Randil il-Mall il-Belt Victoria Għawdex, il-Kummissjoni illi tieħu ħsieb il-pastorali mal-familja fid-Djoċesi sejra torganizza dialogu interessanti bit-tema għandhom kollox u dejjem jonqoshom x'inhu l-aktar importanti fir-relazzjoni mat-tfal bis-sem tal-psikologu Nicolas Briffa, il-psikologa Elaine Xkembrilija, il-psikjatra Anton Grek u l-ġurnalista Peppi Azzoppardi. Din tkun f'Villa Randil il-ħadd li ġej mit-3:30 ta' wara nofsinhar il-qudiem ikun hemm ukoll min jħossib it-tfal. Fl-aħħar net bitħejja għall-festa tal-Qaddis Malti San George Preka l-Isqof ta' Għawdex se jmexxi pellegrinaġġ dioċesan għal fuq il-qabar ta' Dun George, kappella tal-Midalja Mirakoluża nhar it-tlieta 7 ta' Mejju fil-għaxija. Fis-6 ta' filgħaxija l-qudiesa dawk li jixtiequ jakkustaw biljett għat-trasport f'Malta jistgħu jagħmlu dan mill-kurja tal-Isqof f'Għawdex jew mill-oqsma tal-mużew. Dak kollox għal-lejla, grazzi li kontu magħna, natukom appuntament għal lezzjoni oħra divina bħallum ġimgħa fis-6:30 ta' filgħaxija. Sakemm niltaqgħu dakinhar insellmulkom.